Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ħutijew narfu ħtijietna nitħejjew tajjeb għal din il-qudiesa llum mill-Knisja mill-Kappella tal-Kurja u hekk niċċelebraw il-festa ta' San Kalċidon. Soldat, martri, illi hawn anki l-fdalijiet tiegħu f'din il-kappella fil-Kurja. Għalhekk nitolbu anki l-interċessjoni ta' dan il-qaddis biex aħna nissaħħu fil-fidi tagħna u nkunu xhieda tal-bxara tajba, xhieda tal-Evanġelju tal-mulej. Xtaqt ukoll li f'din il-qudiesa nitolbu b'mod speċjali għal dawk kollha li qegħdin jagħmlu xi operazzjonijiet matul din il-ġimgħa u dawk li qed jirkupraw anki minn dawn l-istess operazzjonijiet. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox inti rid li l-martri tiegħek San Kalċidonju jeleb id-batijiet tal-martirju tiegħu aħna niċċelebraw din ir-rebħa kbira nitolbuk li tibqa' dejjem tħarisna biex qatt ma nintrebħu mill-qerq tal-għadu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. Fit-tielet xahar mill-ħruġ ta' wlied Iżrael mill-art tal-Eġittu, dakinhar stess waslu fid-deżert tas-Sinaj. Wara li refgħu t-tinet minn Rafidim, waslu fid-deżert ta' Sinaj u wafqu t-tinet fid-deżert. Iżrael waqqaf it-tinet hemm bis-swit il-muntanja. Il-mulej qal lil Mosè: Ara jiena ġej lejk fi sħaba sewda, ħalli l-poplu jismani nitkellem miegħek u jemmen fik ukoll għal dejjem. U Mosè qal lil-mulej kliem il-poplu. Il-mulej qal lil Mosè: Mur ħdejn il-poplu u konsagrom illum u għada. Jaħslu ħwejjiġhom u jħejju ruħhom għat-tielet jum. Għax fit-tielet jum il-mulej jinżel fuq il-muntanja tas-Sinaj quddiem għajnejn il-poplu kollu. Fit-tielet jum mas-sebħ kien hemm ratu beraq u sħab oħxon għadd tal-muntanja. Instema' wkoll iż-żarżir qawwi tat-tromba u trijet il-poplu kollu fil-kamp. Mosè ħareġ il-poplu mill-kamp biex jiltaqgħu ma' Alla u wafqu f'riġlejn il-muntanja. Il-muntanja tas-Sinaj bdiet iddaħħan kollha kemm hi għax niżel fuqha l-mulej fin-nar. Id-duħħan beda tiela l fuq bħad-duħħan ta' forn
u l-muntanja kienet titeżżes kollha. Kull ma jmur id-daq ta' tromba kien dejjem jitqawwa. Imbagħad kellem Mosè u Alla wieġbu brada u niżel il-mulej fuq il-quċċata tal-muntanja tas-Sinaj u l-mulej sejjaħ lil Mosè biex jitla' fuq il-quċċata tal-muntanja u Mosè tala. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Ngħidu flimkien għas-salm ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbirek int mulej Alla ta' missirijietna, imbirek ismek qaddis u msebbaħ. Flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbirek int fit-tempju tas-sebħ imqaddes tiegħek. Imbirek int fuq it-tron ta' saltnatek. Flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbirek int li qiegħed fuq il-kerubini li ħarstek tinfet l-abissi. Imbirek int fil-wisa kollu tas-sema. Flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejkni. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Matteo. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien resqu lejn Ġesu id-dixxipli u staqsewh għaliex tkellimhom bil-parabboli. U weġibhom għax lilkom ingħata li tarfu l-misteri tas-saltna tas-smewiet. Iżda lilhom dan ma kienx mogħti għax kull min għandu jingħatalu u jkollu iżejjed ukoll. Iżda min m'għandux jittieħidlu saħansitra dak li għandu. Jiena għalhekk inkellimhom bil-parabboli għax iħarsu kemm iħarsu ma jarawx u jisimgħu kemm jisimgħu ma jifhmux. U hekk isseħħ fihom il-profezija ta' Iżajija li jgħid: tisimgħu kemm tisimgħu ma tifhmux u tħarsu kemm tħarsu ma tarawx. Għax il-qalb ta' dan il-poplu twebset. Kienu tqal biex jisimgħu b'widnejhom u għalqu għajnejhom li ma jmorrux jaraw bajnejhom u jisimgħu b'widnejhom u jifhmu b'moħħhom u hekk ibidlu ħajjithom u jiena infejjaqhom. Intom iżda ħenjin għajnejkom għax qegħdin jaraw, ħenjin widnejkom għax qegħdin jisimgħu. Tassew ngħidilkom li bosta profeti u nies ġusti xtaqgħu jaraw dak li qegħdin taraw intom u ma rawx u jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intom u ma semgħux. Il-kelma tal-mulej. Tifkir lilek Kristu. Fil-Vanġelu li għadna kemm smajna, Ġesu qiegħed jitkellem mad-dixxipli. U allura jekk Ġesu qed jitkellem mad-dixxipli llum, inħossu lil Ġesu qed jitkellem magħna, miegħi u miegħek. U fuq xiex qiegħed jitkellem mad-dixxipli Ġesu llum. Qed jitkellem fuq il-metodu li juża biex iwassal il-messaġġ. Illum għandna ħafna mezzi ta' komunikazzjoni fid-dinja li qegħdin ngħixu fiha. U nkunu nafu ħafna informazzjoni x'qed jiġri l-bogħod minn pajjiżna in-naħa l-oħra tad-dinja. U forsi qed nidraw ukoll ħafna nikkomunikaw nikdbu b'dawn il-mezzi ġodda, moderni, bħal tablet, bħal mobile, bħal computer, b'diversi mezzi illi inwaslu l-messaġġ. Imma donnu qiegħdin nisimgħu iktar spiss illi l-bniedem qiegħed jitlef dik il-kwalità qawwija u importanti li jikkomunika wiċċ imwiċċ. Ġesu li kien jiltaqa' man-nies
Ġesu li qed jitkellem mad-dixxipli llum, Ġesu li qed jitkellem magħna, qed jgħidilna isma' jiena nuża metodu biex inwassal il-messaġġ. Jien nuża metodu l-iktar li jista' jaħdem. U allura x'inhu dan il-metodu illi Ġesu qed jissuġġerilna, anki lilna. Ġesu ħafna drabi kien l-ewwel jgħid it-tagħlim, is-sentenza li jrid jgħallem biha. U mbagħad anke isaħħaħ forsi dik il-kelma billi jiċċara xi ftit ukoll. Imma meta kien jinduna li n-nies ta' qudiemu ma fehmu xejn, jew mhux qed jifhmu biżżejjed, kien idura l-parabboli. Kien idura l-istorja. Kien idura l-esperjenza, jagħti eżempju biex in-nies ikunu jistgħu jaqdu żjed dak li qed jgħid mal-ħajja ta' kuljum, mal-ħajja tagħhom. U imbagħad wara dak l-eżempju wara l-parabbola jerġa' jagħlaq billi ipoġġi dik it-tagħlima, dik is-sentenza li verament jixtieq iwassal lil dak li jkun, lin-nies ta' qudiemu. U naħseb li aħna dan il-metodu għandna bżonnu, Għandna bżonnu anki waqt li qed inwasslu l-bxara tajba. Biex l-ewwel nett inkunu iktar konvinti minn dak li qegħdin ngħidu. U nserħu iktar rasna li l-messaġġ qed jasal aħjar. Mhux l-ewwel darba li jkollok tuża storja biex inti tfiem tagħlima lit-tfal. Imma naħseb illi meta inti il-messaġġ qed ikun għat-tfal qed jifhmuh iktar u iktar il-kbar, l-adulti. Għaliex jekk jifhmuh iż-żgħar jifhmuh suppost il-kbar. Imma hekk qiegħda l-problema. Il-problema tiegħi u tiegħek illi tista' jkollok l-aqwa metodu biex twassal il-messaġġ. L-aqwa kliem u b'mod perfett. Imma jekk dan il-kliem isib qalb magħluqa u moħħ magħluq jibqa' dej daqs li kieku qed titkellem mal-ħajt. Min jaf kemm il-darba ġralna illi aħna kienu qed iwasslu messaġġ b'mod sew, imma dak li jkun jibqa' fl-iżball, dak li jkun ma jridx jinbidel, dak li jkun ma jridx jisma' u allura qisu qed nisimek imma mhux nisimek, qed nisimek imma mhux nagħtik għax qed tgħid. U naħseb li hawnhekk għandna nagħmlu l-mistoqsija llum, jien meta nisma' l-kelma ta' Alla, jien verament għandi il-qalb tiegħi miftuħa għal din il-kelma. Verament għandi il-moħħ tiegħi miftuħ biex jifhem dak li Ġesu irid jgħidli. Issa aħna qegħdin nitkellmu fuq id-diffikultà meta niltaqgħu biex nitkellmu wiċċ imbuċċ u nikkomunikaw bejnietna. Kemm għandna bżonn iżjed nitħarġu fil-mod kif nisimgħu meta issa qegħdin nitkellmu li l-mulej ikellimna fil-qalb tagħna. Meta il-mulej ikun qiegħed jurina x'jixtieq minna biċ-ċirkustanzi ta' ħajjitna u bil-persuni madwarna. Kemm irridu nkunu iktar attenti biex nilqgħu il-messaġġ tal-mulej fil-ħajja tagħna u nifhmuh, u mhux biss nifhmuh, imma nħalluh jibdilna. Inkella jiġrilna bħalma qal il-profeta Iżajija fuq il-poplu. Qalb ta' dan il-poplu twebset. Kienu tqal biex jisimgħu b'widnejhom, qal u għajnejhom li ma jmurux jaraw b'għajnejhom u jisimgħu b'widnejhom u jifhmu b'moħħhom u hekk ibidlu ħajjithom. U jiena infejjaqhom. Naħseb li din hija l-mistoqsija li rridu nagħmlu llum quddiem dal-Evanġelju li għadna kemm smajna. Kemm verament qed inħalli l-kelma ta' Alla tibdilni. Kemm verament għajnejja u widnejja jilqgħu din il-kelma, dawn is-sinjali li l-mulej qiegħed jagħtina fil-ħajja tagħna kif smajna anki fl-ewwel qari llum mill-ktieb tal-Esodu. Sa mit-Testament il-Qadim il-mulej dejjem kien f'komunikazzjoni mal-poplu tiegħu. Dejjem kien iwassallu l-messaġġ, dejjem sab nies biex jieħdu ħsieb il-poplu tiegħu ħalli jimxu fit-triq it-tajba. Imma kif nafu aħna kemm il-poplu tat-Testament il-Qadim u ma neskludux lil nfusna anki aħna wkoll mhux dejjem inkunu qegħdin insegwu dak li l-mulej ikun jixtieq jgħidilna, mhux dejjem inkunu qegħdin nisimgħu sew u nifhmu, u anki meta nifhmu mhux dejjem inkunu lesti biex ninbidlu u nwettqu r-rieda ta' Alla fil-ħajja tagħna. Ejjew illum għalhekk inkomplu dil-qudiesa
f'din il-festa ta' San Kalċidon ukoll biex nagħmlu l-mistoqsija jekk hux aħna verament lesti li nwasslu l-bxara tajba lil mulej, nimxu fuq dak li jgħidilna hu, nifhmu l-messaġġ tiegħu u saħansitra nkunu lesti nagħtu ħajjitna wkoll għal dan il-messaġġ kif għamlu il-martri illi ma ċedewx quddiem il-kuntlarju u quddiem l-isfidi tal-ħajja u quddiem proposti li kienu il-botu lil hemm minn dak li l-mulej jixtieq minna. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Ejjew issa flimkien inresqu it-talbiet tagħna. U għallejn lis-saċerdoti jħabbru jfissru l-kelma tiegħek bil-fidi sabiex il-bnedmin kollha jiftħu qalbhom għall-verità. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Aqtam mulej l-aċċ ta' dawk li qegħdin ifittxu biex isibu fik l-għajn tal-ħajja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Alla tal-ħniena miss il-qalb ta' dawk li huma fid-dnub u wejnhom jindunaw li l-imħabba tiegħek hija ħafna akbar mid-dnub tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati lilna mulej il-fidi li ngħixu l-jiem kollha ta' ħajjitna fil-preżenza tiegħek, ħalli naraw is-salvazzjoni tiegħek fiċ-ċirkustanzi tal-ħajja ta' kuljum. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa' mulej dawn it-talbiet tagħna u għatina dak li qegħdin nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek fil-festa tal-martri tiegħek San Kalċidonju li bit-talb tiegħu u bit-talb tiegħu għamel li jkunu joġbuk bħalma kienet għażiża quddiemek ix-xhieda li tak bit-tixrid ta' demmu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwaw xieraq. Sewwaw xieraq tas-sew mulej. Mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddu lek ħajr. Għaliex San Kalċidonju bħal martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb, meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm iddajjef u ssaħħaħ lil minnu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu lil kobor tiegħek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewiet.
Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħa il-ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla ħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Inroddu lek ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isqfijiet u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ftakar fil-morda kollha, speċjalment dawk illi qegħdin jagħmlu operazzjonijiet jew jirkupraw minn operazzjonijiet matul dawn l-aħħar ġimgħat. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien u bil-qalb ngħidu t-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fil-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina.
ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. It-qarbina mqazza li għamilna mulej, timla lil ruħna b'dik il-qawwa li bija l-martri tiegħek San Kalċidonju, idik bil-fedeltà kollha u għeleb id-batija tal-martirju. Bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Inbirku il-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħles għejna u wieqaf magħna.
Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dinubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima urina li inti jomna li kisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, u
Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-salt Natalla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif issemek da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna dinubietina bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex it-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Bissirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Khobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa
Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Leben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salva Reġina, slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja l-ewwa u tama tagħna, slima lik. Lilek inajtu għalli aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, orina wara dan it-turufnament il-Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina opija u ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi salt natek. Ikun li tritint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dinubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Leben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purkatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jistrieħu ma fil-slim. Amen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier Etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbi. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja t'Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta mal. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri da David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu.
nitolbu. Għati lilna għaddija tiegħek mulli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażin u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa' bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Marti, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. San Calcidonio, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla jeda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata, konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.